U allura eżisti il-frott tal-Ispiritu Santu kif jellimna San Pawl fl-ittra tiegħu il-Galatin kapitlu 5 verus 21-22, il-paċi hija waħda mill-frott tal-Ispiritu. Meta aħna nitolbu t-talba tal-Rużarju, aħna nagħmlu esperjenza tal-Ispiritu Santu ma' Marija, kif għamlet Elisabetta meta ntaqet mal-Madonna. Hija mtliet l-Ispiritu Santu, kif ġara l-Apostli meta qed jitolbu ma' Marija l-miġja tal-Ispiritu fiċ-ċenaklu. Hekk ukoll ir-Rużarju li huwa talba mal-Madonna. Aħna nesperjenzaw l-Ispiritu Santu f'din it-talba li jġibinna l-paċi fi qlubna, il-paċi fi żmienna, il-paċi f'uliedna, il-paċi fil-familji tagħna. Allura se jew nitolbu l-Ispiritu tal-paċi jiġi fina permezz tat-talba tal-Rużarju. Tinbidel int, trid tkollok il-paċi f'qalbek int biex ikun hemm il-paċi madwarek. Id-dinja qatt ma tista' tuħu r-ruħ jekk m'hemmx il-paċi fik. Fik, inti ħolqa f'katina imma ħolqa importanti. Għax il-katina magħmula minn ħafna ħoloq u jekk waħda tinħall, il-katina tisfaxxa. Fit-talba tal-Rużarju eżisti fakkarna anka bl-istess kurura li aħna katina ma' qudiem bejnietna fl-imkien sabiex l-Ispirtu jkun fina bil-paċi tiegħu. Allura eżisti iva Marija titġib il-paċi fid-dinja, hija s-sultana tal-paċi permezz tat-talba tal-Rużarju li hija laqa magħha fl-Ispiritu Santu. Però il-Rużarju wkoll ġib il-paċi għaliex aħna nikkontemplaw b'qalb Marija l-ħajja ta' Ġesu li huwa l-paċi vera tagħna. Meta aħna nitolbu Rużarju aħna nkunu din nħarsu, nidħlu nagħmlu parti mill-misteru ta' Kristu. U allura fih niskopru u nsibu din il-paċi vera. Eżisti bit-talba ta' Rużarju il-Madonna wedet u jew nagħtu widna għal il-weda tagħha il l-gwerer jifqu jintemmu. Illum jekk inħarsu madwarna eżisti nsibu li d-dinja għaddejja minn diversi gwerer f'mument jew f'ieħor. Naraw mument tal-ieħor tqum xi teddida anke bl-armi nukleari fi żminijietna. Kemm hi qawwija bomba nukleari? Wis ikbar hija t-talba ta' Rużarju eżisti. Mo speċjali jekk aħna nitolbuh b'fidi u b'qalb ta' tfal xkejknin. Kbar huma l-grazzi li l-mulej jagħti permezz ta' Rużarju permezz ta' Umna Marija fejn tidħol il-grazzja tal-paċi. Però r-Rużarju eżistijej ma napplikawx biss, ma nofrux biss biex jifqu l-gwerer fejn hemm il-gwerer bl-armi. Hemm tant gwerer, hemm tant konflitti fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Ejjew nafdaw daw iċ-ċirkustanzi fidejn il-Madonna u fidejn il-qawwa tar-Rużarju. Mhuwiex talba tal-anzjani isom għax m'għandhomx jagħmlu jtolbu Rużarju. Mhux talba ta' tfal iż-żgħar, mhux it-talba ta' ma nafxiex, hija talba li ġejja mis-sema li Marija stess hija nfisha tirrikmandanna għal dawn il-paċi. Mela hekk hemm nuqqas ta' paċi fil-parroċċja tiegħek, hemm xi disgwit. Itlob Rużarju f'din l-intenzjoni. Jekk hemm disgwit bejn saċerdoti u saċerdoti oħrajn, bejn saċerdoti u lajċi f'parroċċja, itlob Rużarju u Marija ġib il-paċi. Jekk hemm nuqqas ta' paċi fil-familja tiegħek, ibditlob Rużarju fil-familja ħalli jkollok il-paċi fil-familja. Jekk hemm nuqqas ta' paċi mal-ġirien fit-triq tiegħek, iġbor il-ġirien għandek id-dar, itolbu Rużarju fl-imkien ħalli jissaltan verament il-paċi fil-qalb tagħkom. Din il-paċi eżisti li tibda minna li Omna Marija Iva trid tagħtina, it-triq tal-paċi hija l-familja. Fi żminijietna rridu niskopru eżisti li ma jistax ikun hawn paċi fid-dinja jekk ma jkunx hawn paċi fil-familji. Għaliex il-familja hija n-nukleu, hija l-bażi tas-soċjetà, hija l-bażi tal-Knisja. Jekk irridu nħabirku biex ikollna paċi vera fid-dinja, allura rridu naqdu mal-Madonna bħala s-sultana tal-paċi u s-sultana tal-familja li trid iġġib il-paċi eżistijaj fid-dinja billi ġġib paċi fil-familji. Għax huwa l-post fejn il-bniedem jitgħallem iħobb, jitgħallem jaħfer, jitgħallem ikun ġust, jitgħallem jaqsam, jitgħallem jgħix. Jekk fil-familja l-bniedem isib il-paċi, dik il-paċi jibqa' jġorra jagħtiha u jagħmilha bħala possibilità għal persuni oħrajn. Waqt li nirriflettu dan kollu fuq il-paċi eżistij, iridu niskopru u narfu r-responsabilità li kull wieħed u waħda minna aħna għandna biex nibnu dinja fil-paċi. Mhux infarfru
dak li aħna nistgħu nagħmlu f'idej ħaddieħor. San Franġis d'Assisi fit-testament tiegħu jgħidilna li Alla l innifsu nebħu sabiex isellem dit-tislima il-mulej jagħtik islim. Ġesu meta bat l-apostli pritkaw bathom biex ixandru il-paċi, bathom biex ixandru islim, u allura dak li jfisser li l-mulej nebħu ispirat mill-Vanġelu, Franġisku d'Assisi isir bniedem li fil-waqt li qabel kien involut fil-gwerra fil-ġdied bej Assisi u Perugia, issa jsir bniedem li jxandar il-paċi. Bniedem li hu stess biex ngħidu aktar paċi fil-belt t'Assisi ta' żmienu. Kemm għandna bżonn nimitaw dan il-qaddis eżistijej illi pritka xandar għex u ġab il-paċi fi żminietu. Darba minnhom kellek l-isqof miksur mas-sindku ta' żmien San Franġisk. U San Franġisk permezz tal-kantiku tal-ħlejjaq hemmhekk huwa jġib il-paċi bejn dawn iż-żewġ persuni. Franġisk warawh ma jibqax indifferenti lejn ċirkustanza fejn bżonn il-paċi. Franġisku immitt idejh sabiex iġib tas-sew il-paċi vera. Ejju ma nibżawx aħna, ma nibżawx immittu idejna fejn hemm nuqqas ta' ġustizzja, ħalli nġibu l-ġustizzja. Fejn hemm nuqqas ta' maħfra ħalli nġibu l-maħfra li x'bekk ikonna l-paċi. Il-paċi nġibuha meta jkollna daw il-kundizzjonijiet oħrajn li huma f'posthom il-ġustizzja, l-imħabba, l-maħfra, il-ferħ, ir-rispett fil-familji. Però eżistijej f'dan l-impenn tagħna favur il-paċi nixtieq niġbed l-attenzjoni fuq impenn partikolari. Jien għandi konvinzjoni li ma jistax ikollna l-paċi fil-dinja jekk ma jkollniex paċi fil-familji, però sar toħor konvint li ma jkollniex paċi fil-familji fid-dinja mod ġenerali però kif Malta sakemm ikollna l-abort. L-abort waqtil, u waqtil tal-innoċenti, u waqtil ta' min m'għandux vuċi. Sfortunatament anka f'pajjiżna eżistijej f'Malta għandna persuni li jagħmlu l-abort imorru barra minn Malta u għandna persuni uħud minnhom professjonisti magħrufin għax isemmaw leħinhom ukoll illi jridu l-introduzzjoni tal-abort hawn Malta b'mod legali u b'mod ċivili. Iridu li dan il-qtil u li dan id-dnub jiġi magħruf b'legalizzat bħala ħaġa tajba. Bl-iskuża bir-raġunament żbaljat illi il-mara għandha dritt fuq ġisimha inkluż li toqtol dit-tarbija, bit-talim żbaljat illi il-fetu dana m'għandu l-ebda status morali ma nqisuhx bħala persuna, allura m'għandu l-ebda drittijiet, allura nistgħu nagħmlu li rridu bih. U nibdew b'ħafna argumenti illi l-ewwel nibdew b'ftit ġimgħat u mbagħad inżidu ġimgħat isna aħna niddeċiedu meta persuna ssir persuna. Dan kollu eżistijej biex inkunu qattila. Biex inkunu qattila nwettqu dan il-qtil illi niskużawh b'ħafna manieri u b'ħafna modi. Aħna ngħixu f'dinja ta' apokriziji kbar. Milux smajna orti storbju għaliex Berlusconi fl-Italja ġimil qud b'dik l-istatwa. Aktar reċentament ukoll smajna wkoll hekk furur ħoss u biraġun ukoll għaliex kien hemm attentat fuq il-Papa. Però esistijej. Namlu ħoss fuq daw il-persuni li huma prominenti li għandhom ħafna nies li jiddefenduhom diġà, imma mbagħad daw in-nies li qed jiġu maqtula b'mod innoċenti mill-istess om tagħhom bil-kollaborazzjoni tal-missier, bil-kollaborazzjoni ta' tant persuni oħrajn li wettqu l-abort. Dawn min jitkellem eżistijej dwarhom. Ma narawx dan il-ħoss isir fil-medja quddiem tant eluf li jiġu maqtula bl-abort? Ma nsibux dan l-istorbju kollu din l-attenzjoni? Għaliex aħna ipokriti eżistijej. Għaliex is-soċjetà li ngħixu fiha llum iva il-fqir naqsu iktar u min jaħseb li importanti nippruvaw nolluh aktar. Għaliex maħniex kapaċi nkunu bħal Kristu li jagħmel għażla radikali favur il-fqir, favur il-batut. Kieku aħna nkunu l-ewwel nies li kontinwament insemmaw leħinna bil-qawwa kollha fejn jidħol dan id-dnub, fejn jidħol l-abort.